Il-Workers Union tqis il-miżuri mħabbra fil-budget bħala riflessjoni tas-suċċess ekonomiku li jesperjenza l-pajjiż. Huwa ippjanar ekonomiku li jsaħħaħ il-livell tal-għejxin u tas-soċjetà in ġenerali. Id-diversi miżuri mħabbrin fosthom żidiet fil-pensjonijiet, żidiet fil-benefiċċji għal persuni b'diżabilità, żidiet fil-servizzi soċjali, żidiet għall-għajnuna ta' Children's Allowance, żidiet oħra għall-pensjoni tas-servizz, l-estensjoni tat trasport b'xejn għall-istudenti ta' 14 u 15 sena u diversi miżuri oħra mħabbra għandhom jgħinu biex jollu il-livell tal-għejxin taċ-ċittadini Maltin u tas-soċjetà Maltija in ġenerali. Imma barra minn hekk qed jippjana wkoll u jipprepara l-ekonomija għall-futur bil-ħolqien tal-Tech MT li ħatara li ħajsir enfasi fuq il-research and development fl-industrija biex iktar insiru kompetittivi kemm bħala pajjiż kif ukoll ekonomikament. Barra hekk hemm diversi miżuri oħra li jkomplu jkatru x-xogħol u jgħinu ħiliet ġodda għall-impjegati tagħna biex jitilgħu ikun hemm mobilità soċjali fis-soċjetà. Barra hekk sodisfatti bid-diversi miżuri oħra mħabbrin matul il-budget dwar il-housing soċjali, dwar il-kirjiet, iż-żieda ta' ġurnata oħra li fil-Workers Union ilha tikkumbatti għalihom minħabba it-telf ta' festi pubbliċi li jaqgħu s-sibtu l-ħadd. U wkoll li meta tara l-qafas kollu da jsir f'kuntest li d-dejn nazzjonali kompla nieżel l-isfel u huwa ppjanat barra li jsir surplus is-sena d-dieħla wkoll huwa ppjanat li d-dejn ikompli nieżel. Mela inti għandek gvern li qed jippjana l-futur biex ikompli jkattar il-ġdid. Qed inaqqas id-dejn fil-waqt li qed jgħin l-iktar dawk faxex vulnerabbli fis-soċjetà Maltija biex ħadd ma jibqa' lura xi ħaġa li l-Workers Union ilha tħabbaq ħafna diskussjonijiet kemm mal-gvern kif ukoll mal-isħab soċjali biex kulħadd fis-soċjetà tagħna jimxi l qudiem. Fl-aħħar nett il-Workers Union hija ferm sodisfatta li diversi proposti li resqet għall konsiderazzjoni tiegħu il-gvern daħħalhom f'din il-budget u ħajimplementuhom is-sena d-dieħla.